Nisimgħu ħafna diskors dwar ir-riżorsi naturali tal-ilma, l-ilma ta' taħt l-art, l-akwiferi u l-boreholes. Iżda eżatt, x'inhuma dan u għaliex huma daqshekk importanti? Nibdew bl-ilma ta' taħt l-art. Dan hu l-unika sors naturali ta' ilma ħelu li għandna u ilma miġbur fl-ixquq tal-blat li għandna taħt l-art. L-akwiferi huma s-saffi tal-blat porus jew xquq fil-blat fejn jinħażnu volumi sinifikanti ta' ilma. Biex naċċessaw dan l-ilma, intaqbu toqob fondi u dojoq fil-blat u ntellaw l-ilma permezz tal-pompi. Dawn it-toqob insejħulhom boreholes. F'Malta, l-ilma kollu ta' taħt l-art ġej mix-xita. Dan ifisser li l-kwantità tiegħu tiddependi fuq l-ammont annwali ta' xita li tiskula miġol ħamrija u l-blat u tasal fl-akwiferi. Sfortunatament, perċentwal żgħir biss tal-ilma tax-xita jilħaq l-akwiferi u għaldaqstant wieħed jifhem għalfejn dan l-ilma hu daqshekk prezzjuż. Waħdu, l-ilma ta' taħt l-art mhux biżżejjed sabiex jissodisfa l-bżonnijiet kollha tal-ilma tagħna. Dan ifisser li mal-ilma ta' taħt l-art għandna bżonn riżorsi oħra tal-ilma bħall-ilma tax-xita maħżun fil-bjar, ilma baħar li jiġi msoffi permezz ta' reverse osmosis biex ikun ilma tajjeb għax-xorb u in-new water. Il-ġeoloġija ta' Malta tippermetti l-iżvilupp naturali ta' żewġ tipi differenti ta' akwiferi, imsejħa mean sea level aquifers u perched aquifers. Mean sea level aquifers jinħolqu fejn il-blat taż-żonqor qiegħed mal-livell tal-baħar u għalhekk l-ilma ħellu qiegħed f'kuntatt dirett mal-ilma baħar. Din tista' tkun problema għaliex jekk l-ilma mielaħ jitħallab mal-ilma ħelu, l-ilma ħelu ma jkunx jista' jintuża. In-natura stess toffrilna s-soluzzjoni għaliex l-ilma mielaħ u l-ilma ħelu għandhom densità differenti. Fil-fatt, l-ilma ħelu huwa eħfef mill-ilma baħar u għalhekk b'mod naturali l-ilma ħelu jitla' fil-wiċċ filwaqt li l-ilma baħar jinżel fil-qiegħ. Allura, aħna ntellaw biss l-ilma ħelu mill-wiċċ tal-akwiferi. Importanti ħafna li ma nabbużawx mill-ammont ta' ilma li ntellaw mill-akwiferi tagħna għax estrazzjoni żejda twassal biex l-ilma baħar eventwalment jieħu post l-ilma ħelu konsegwenzi serji fuq il-futur tal-akwiferu. Iżda jekk tiftakar sew, aktar kmieni semmejna li hemm żewġ tipi ta' akwiferi, hemm ukoll il-perched aquifers. Dawn huma akwiferi li jinstabu fil-blat tal-qawwi ta' fuq. La darbu huma l-fuq mill-livell tal-baħar, ifisser li m'għandniex problemi, mhux hekk? Mhux eżatt, akwiferi li jkunu qrib wisq tal-wiċċ huma suscettibbli għal tniġġis li jiġi mill-wiċċ, bħal pereżempju infiltrazzjoni ta' nitrati u żjud. Allura dan kollu jfisser li hemm ċans tispiċċaw mingħajr ilma? Le, tippanikjax. L-istorja totalment differenti. Dak li qed ngħidu hu li rridu neħdu ħsieb ir-riżorsi tal-ilma tagħna u nużawhom b'mod sostenibbli u dan billi ma naħlux l-ilma bla bżonn u ma narmux skart barra li jista' jniġġes l-art u eventwalment l-ilma ta' taħt l-art. L-ilma ibda minna. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.